ħareġ b'mod ċar li Adrian Delija ma kellu ebda pjan ta' kif seta' jispiċċa fil-Parlament jekk jirbaħ it-tellieqa għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan meta fl-aħħar sigħat intensifikaw in-negozjati bilan li jinstab deputat li lil Adrian Delija jiċċedilu s-siġġu. Hemm numru ta' deputati li appoġġjaw lil Delija bħal Clyde Puli u Herman Schiavone li qed jippruvaw jikkonvinċu oħrajn minn sħabhom iħallu s-siġġu. Dan fl-istess ħin li jagħmluha ċara li mhux se jkunu huma li jċedu s-siġġu tagħhom. U jidher li issa fin-negozjati daħal il-kunċett li s-siġġu jinxtara. Il-Malta Today tal-erba' żvelat għall-ewwel darba li deputat Mosti Ivan Bartolo kien offrut impjieg l-instamperija biex iċedi s-siġġu. Is-siġġu ta' Ivan Bartolo u dak li ċeda Simon Busuttil fuq il-11 distrett u ma kienx lest iċedih anke jekk minn barra li weduh li joħdulu ħsieb il-but għax jagħmluh konsulent tal-kap jaħdmu skema biex jerġa' jsir sindku tal-Mosta. Ma ċedietx lanqas Marija de Gwara li satejn laqa nhar it-tnejn ma kienx biżżejjed biex tkun konvinta anke jekk tat xi ftehim mod ieħor wara li nhar il-Ħadd deret tkellem fit-tul lil Delija. Il-pjanu li l-ewwel Delija jdur fuq daw kollha li telgħu b'elezzjoni każwali għax jekk iċedi xi ħadd minnhom ikun aktar faċli li jidħol fil-Parlament. Dan għax il-partit jagħżel b'co-option mill-ewwel lil min għandu jirrappreżentah. Saħansitra sema Karol Aquilina u l-possibilità li jinħatar segretarju ġenerali biex iċedi s-siġġu. Iżda Aquilina li kien indika li bil-ħatra ta' Delija il-Partit Nazzjonalista jkun qed jinħakem mill-interessi tal-Mażunerija, għamilha ċara li ma rridx iċedi s-siġġu u lanqas hu interessat li jmur l-istamperija fil-kariga li sal-lum għandha Rosettejk. Saħansitra qal li dan qed jintqal biex ikun hemm ħsara lilu u lill-Partit Nazzjonalista. Deputat li ħafna qed jarawh li jista' jċedi huwa l-Awċi Fredrika Zoppardi, anke għax l-aħħar elezzjoni ma rridx jikkontesta. Iżda kif qalet Zoppardi nnifsu jekk iċedi hu, il-Partit Nazzjonalista ma jkunx intitolat għal co-option għax hu tela elett bil-mekkaniżmu tal-Kostituzzjoni dwar ir-rappreżentanza proporzjonali. Jekk jirriżenja deputat li ma telax b'elezzjoni każwali, jinfetħu nomini għal by-election u Marlene Farrugia għamlitha ċara li l-kandidati tal-Partit Demokratiku jikkontestaw. Meta wieġbet għall-appell ta' Michael Briguglio biex ma jsirx hekk, Marlene Farrugia qalet li l-Partit Nazzjonalista messu ħin tiegħu qabel ma għamel l-elezzjoni għal kap u mhux aġġel. Sostniet li b'Delija il-Partit Nazzjonalista se jmur għall-ar u għalhekk trid tipproteġi l-prinċipji illi ħarġet fuqhom għall-elezzjoni ġenerali li għaddiet.